Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg qal li l-programm elettorali tal-PN huwa wieħed meqjus. Dan wara li ġie nnutat minn bosta li huwa mimli żbalji. U għamel dan f'attività politika tal-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar. Programm elettorali vast, programm elettorali meqjus. Però kienet it-Times of Malta li sa ftit tas-sigħat qabel ma tkellem il-kap nazzjonalista u ried biċċar li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għandu żewġ numri differenti fir-rigward tal-enerġija rinnovabbli. F'nifs wieħed qed jgħidu li jilħqu l-mira ta' 30% fl-enerġija rinnovabbli sal-2030. Fil-waqt li f'nifs ieħor jgħidu li jimmiraw għal 50% fl-enerġija rinnovabbli sal-2030. Żewġ numri kompletament differenti fl-istess żmien. Konfużjoni li ġiet saħansitra ċertifikata miċ-chatbox stess tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess attività tkellmet ukoll il-kandidata nazzjonalista Rachel Williams. Il-problema li kollok kunjomok jibda bid-W li tkun l-aħħar waħda mnalla ġejtin George. Williams li kemm il-darba fuq il-midji soċjali ftaħret li hija parti mill-laqda estremista nazzjonalista Repubblika qalet li n-nazzjonalisti ġarbu. Intkom qegħdin hawnhekk għax nazzjonalisti u għax temnu, għax ġarrabtu